Il-mexxej Ewropej għandhom jiddiskutu il-prioritajiet taċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti lill-midja qabel il-bidu summit informali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell li sar it-tnejn. F'din il-laqgħa primarjament il-mexxej Ewropej bdew jiddiskutu l-ogħla karigi tal-Unjoni Ewropea għal 5 snin li ġejjin. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif il-mexxej Ewropej għandhom jindirizzaw il-prioritajiet tan-nies u l-messaġġi li ta' il-poplu fl-elezzjonijiet Ewropej ftit sal-jimilu. Nemmen li għandna nsibu konverġenza dwarhom, jiġifieri għalkemm illejla d-diskussjoni se tiċċentra maġġorment dwar min se jkunu l-ismijiet li huma l-aktar papabbli u li ma' familja politika se jkollha il-rappreżentanza ta' dak il-karigi, imma nemmen ukoll għandna nitkellmu ħafna dwar il-prinċipji. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li f'dawn il-laqgħat tal-mexxej Ewropej għandha ssir analiżi tal-elezzjonijiet Ewropej u l-messaġġi li bagħtu l-popli Ewropej inkluż dak Malti. Pajjiżna llum huwa stat membru kburi tal-Unjoni Ewropea, inħadnu l-iktar valuri li huma importanti għall-Unjoni Ewropea. U nemmen ukoll id-diskussjoni tal-lejla se tkun waħda importanti fejn ma se tiddefinixxi l-Unjoni Ewropea se tkun qed tirrappreżenta fil-5 snin li ġejjin. Il-popli tkellmu ċar madwar l-Ewropa kollha, il-poplu tkellem ċar f'pajjiżna wkoll. U determinat ukoll li anke fuq livell Ewropew il-messaġġ li bagħat il-poplu kemm fuq livell lokali kif ukoll fuq livell Ewropew hawnhekk niġi u nittrażmettih kif huwa l-obbligu tiegħi li nagħmel mhux biss għax huwa obbligu imma lix jiena wkoll nemmen illi dak il-messaġġ li bagħat il-poplu tagħna kien wieħed korrett u allura jien isserit nittrażmetti hawnhekk fl-organu tal-Kunsill Ewropew. Dr. Abela qal li dawn il-prioritajiet se jiġu diskussi fis-summit li jmiss tal-Kunsill Ewropew fit-tmiem dan ix-xahar.